Il-proġett Ewropew u proġett ta' paċi u rikonċiljazzjoni kien hekk fil-bidu u għadu hekk illum. Hekk kitbu 21 President ta' Stati Membri tal-Unjoni Ewropea fosthom il-President ta' Malta George Vella li ċittadini Ewropej lejlet Jum l-Ewropa li titfakkar fid-9 ta' Mejju. Il-Presidenti qalu li llum l-Ewropa għandha diversi sfidi fosthom il-kriżi klimatika u l-ħolqien ta' ekonomiji ekoloġiċi kif ukoll il-bilanċ bejn il-kompetizzjoni li qed tiżdied fost l-operaturi globali u l-ħidma sfiqa meħtieġa għat-trasformazzjoni diġitali tas-soċjetà. Il-Presidenti qalu li għal dawn hemm bżonn ikunu żviluppati metodi u soluzzjonijiet ġodda u għalhekk li f'din l-okkażjoni qed tkun organizzata konferenza dwar il-futur tal-Ewropa anke fost iċ-ċirkostanzi diffiċli tal-pandemija tal-COVID-19, ċirkostanzi li fakru lil kulħadd f'dak li hu tassew importanti f'ħajjitna, is-saħħa, ir-relazzjoni tagħna man-natura u mal-bnedmin l-oħrajn, is-solidarjetà reċiproka u li naħdmu flimkien. Għaldaqstant il-Presidenti qed jappellaw liċ-ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea biex jużaw din l-opportunità ħalli jissawwar futur komuni. Dan għaliex il-prinċipji fundamentali kollha tal-integrazzjoni Ewropea għadhom rilevanti ferm sal-lum fosthom il-libertà, l-ugwaljanza, ir-rispett ta' drittijiet tal-bniedem, l-istat ta' dritt, il-libertà tal-espressjoni, is-solidarjetà, id-demokrazija u l-lealtà fost l-Istati membri. Il-Presidenti tal-21 Stat membru tennew il-ħtieġa l-Unjoni Ewropea b'saħħitha u effettiva li tkun mexxejja globali fit-tranzizzjoni lejn żvilupp sostenibbli b'impatt neutrali fuq il-klima u sostnut mit-teknoloġija diġitali. Komplew li neħtieġu Unjoni Ewropea li l-kol kemm aħna nkunu nistgħu nidentifikaw ruħna magħha. Il-Presidenti qalu li l-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa se tkun opportunità għal diskussjoni miftuħa dwar l-Unjoni Ewropea, partikolarment fost iż-żgħażagħ, bi spazju għal dialogu dwar x'nistennew mill-Unjoni Ewropea għal għada u x'kontribut nistgħu nagħtu llum.